Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Esprit. For the love of food, Golden Drop. OK Home. Bring life to your home. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Orienta. Good Earth, where natural foods is our passion. Each point, life flows on. Illum ħanħodkom miegħi mawra fil-vant ta' Sqallija. Ħanaqsam magħkom kemm din iż-żona ta' Sqallija hija speċjali għax f'mument ħankunu qegħdin 3000 metru il fuq mill-livell tal-baħar u f'inqas minn 40 minuta sewqan ħaniżlu mal-kosta, ħammorru fil-villaġġ tas-sajt favorit tiegħi. Knockabout Sicilia jibda issa. Moment tkun Malta u moment tkun Sqallija. Għal-mawra tal-lum ġejna armati sew għax sejrin insibu l-kesħa. Ħannitilgħu fil-għoli, però mhux biss. 50 minuti wara ħankunu qegħdin mal-kosta f'villaġġ tas-Sajjieda, villaġġ mill-iktar intriganti għax miegħu hemm marbuta leġġenda. Leġġenda li tirrakkonta l-istorja tat-tifel tar-re tal-baħar, ir-re Poseidon. Batti triq fid-direzzjoni ta' Catania. Ħansuq għal fuq l-oljiet tal-Muntanja Etna. Daqsija u nofs minn Pozzallo. Fix-xhur tax-xitwa l-Etna toffri spettaklu naturali. Xenarju li jtik l-impressjoni li qiegħed f'kartolina. Kważi qabdek l-aptit li jerġa' jasal il-miliet. Aj. Waqqaf il-mużika tal-millet minn hemm. Għal daw kollha li qegħdin tippjanaw li tiġu hawnhekk Refugio Sapienza importantissimu li tiġu armati bil-ktajjen tar-roti. Fl-eventwalità li tkun il-borra huwa essenzjali li dawn jitlibsu mar-roti għax ovvjament mingħajrhom tkun f'periklu li tista' jkollok aċċident għax tiżloq. Mmorru nduru? Refugio Sapienza, l-ogħla punt fejn int tista' ssuq bil-karozza tiegħek fuq il-muntanja vulkanika Etna. Hawnhekk huwa l-punt ta' tluq tal-funikular li jieħdok iktar il fuq lejn il-quċċata tal-Etna. Kif inhu mistenni minħabba numru kbir ta' viżitaturi li jieqfu hawnhekk ta' kuljum, hawnhekk issib ħafna attività kummerċjali. Ma nafx intom, imma jiena meta nkun hemm siefer l-lena tiegħi jindur il-ħwienet tas-souvenirs noqgħod nara x'għandhom, ħafna drabi ma nixtri xejn, jew nkella jekk nixtri xi ħaġa meta mmur lura lejn Malta, inħares lejn dak li nkun xtrajt u nirrealizza li ma jkun xejn speċjali jekk mhux kważi imbarazz. Imma dak huwa l-pjaċir ta' meta tkun imsiefer toqgħod tagħmel affarijiet li kważi ma toqgħodx tagħmelhom meta tkun Malta, le? Bla dubju, wieħed mis-souvenirs l-aktar rinomati tal-Etna hija x-xarba il-Fuoco dell-Etna. Xarba magħmula minn infużjoni ta' ħxejjex mediċinali miż-żona tal-Etna u petali tal-wart. Il-produzzjoni teħtieġ ħila u passjoni kbira. Huwa minħabba dawn il-karatteristiċi li l-Fuoco dell-Etna jirrappreżenta eċċellenza fit-tradizzjoni Siċiljana. Għandi kurżita kbira biex induq dan l-imbierek Fuoco dell-Etna. Semanni ngħid li kurjuż biex inkun naf x'toma fih u ħajdowwaquli għal. Grazie, sono molto curioso, eh? Buono, è forte ma buono.
Mir-raj jinxtamla qawwi u hawnhekk għawajdut li meta tixrob dan il-fuoco dell-lettna jekk tikkonċentra jirnexxielek tobżoq in-nar wara li tixorbu. Min jaf hekk hux vera. Qawwi ma tajjeb. Ħanara. Ma reċċe. Għalina l-Maltin li nkunu ħdejn il-borra mhix okkażjoni ta' kuljum u la darba nkunu fuq il-borra malajr nerġgħu nsiru tfal. Ajma, kiesa, fejnhom l-ingwanti. Awi, moment qed ingara n-nar minn ġuħal u moment qed jissuttawni bis-silġ. Ħammorru għal waqfa żgħira ta' reklami, Knock About Sicilia, ħajkompli dal-waqt, hemm. Hey, int li qed tara Knock About Sicilia, aħna flimkien ma' Seat irridu nisimgħu minn għandkom min fost il-familja jew il-ħbib tagħkom huwa l-ikbar fanatiku tal-ivvjaġġar. Dak jew dik li inkollu taħseb li mser tkun id-destinazzjoni li jmiss. Biex tinnomina idħol fuq il-paġna ta' Facebook u imbonnici.tv. Sib ir-ritratt tiegħi flimkien mal-bagalja ta' Seat u kkummenta b'isem u kunjom il-persuna li tixtieq tinnomina. Ir-rebbieħ ser jivvjaġġa dejjem in style. Grazzi għal Seat. Qed nistenna minn għandkom. Qiegħed Refugio Sapienza l-iktar puntoli li tista' tilħaq bil-karozza tiegħek fuq l-Etna. L-Etna hija l-ikbar muntanja vulkanika li għandna fl-Ewropa. Fatt li affaxxinani dwar l-Etna huwa li fotografi bravi Maltin fi ġranet b'viżibilità tajba jirnexxilhom jieħdu ritratti tal-Baħar Malti bl-isfond tal-muntanja Etna fuq wara. Fuq il-muntanja Etna tista' tkun 3000 metru il fuq mill-livell tal-baħar, però aħna minn hawnhekk mir Refugio Sapienza f'inqas minn 40 minuta ħanniġu mal-kosta f'villaġġ tas-sajjieda mill-Isbaħ. L-attrazzjoni prinċipali ta' Aċitrezza huma l-bajjiet vulkaniċi bil-blat. Aċitrezza tħares direttament fuq gżejjer f'nofs il-baħar, blat ħiereġ minn nofs il-baħar bl-isem tal-Gżejjer ta' Ċiklopi. Skont il-leġenda din kienet l-art fejn kien jgħix Ċiklopi, iben l-alla tal-baħar, Poseidon, wieħed mill-karattri prinċipali fir-romanz ta' Omeru, Odissea. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. If it's bacon, it's Fior di Vita. OK Home. Bring life to your home. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Orienta. Good Earth, where natural foods is our passion. Beach Point. Life flows on. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. OK Home. Bring life to your home. This
is the new site around. At Continental Cars. Orienta. Good Earth, where natural foods is our passion. Beach Point. Life flows on. Illum ħanħodkom miegħi mawra fil-vant ta' Sqallija. Ħanaqsam magħkom kemm din iż-żona ta' Sqallija hija speċjali għax f'mument ħankunu qegħdin 3000 metru il fuq mill-livell tal-baħar u f'inqas minn 40 minuta sewqan ħaniżlu mal-kosta, ħammorru fil-villaġġ tas-sajt favorit tiegħi. Grazie, sono molto curioso, eh? Buono, è forte ma buono. Mirjajn xtamla qawwi, u għawek għawajdut li meta tixrob dan il-fuqo dell-Etna, jekk tikkonċentra, jirnexxielek tobżoq in-nar wara li tixorbu. Min jaf ikkunx vera. Qawwi, ma tajjeb. Qiegħed Refugio Sapienza l-iktar punt għoli li tista' tilħaq bil-karozza tiegħek fuq l-Etna. L-Etna hija l-ikbar muntanja vulkanika li għandna fl-Ewropa. Fatt li affaxxinani dwar l-Etna huwa li fotografi bravi Maltin fi ġranet b'viżibilità tajba jirnexxilhom jieħdu ritratti tal-Baħar Malti bl-isfond tal-muntanja Etna fuq wara. Fuq il-muntanja Etna tista' tkun 3000 metru il fuq mill-livell tal-baħar, però aħna minn hawnhekk minn Refugio Sapienza f'inqas minn 40 minuta ħanniġu mal-kosta f'villaġġ tas-sajjieda mill-Isbaħ. Batti triq lejn Aċitrezza, 40 minuta sewqan l-isfel lejn il-kosta. Popolazzjoni ta' madwar 5000 ruħ, Aċitrezza għexet storja marittima b'saħħitha ħafna. Fix-xhur tas-sajf Aċitrezza jiġbed leħ numru kbir ta' viżitaturi. Fix-xitwa, Aċitrezza huwa villaġġ li joffri ħafna faxxinu. L-attrazzjoni prinċipali ta' Aċitrezza huma l-bajjiet vulkaniċi bil-blat. Aċitrezza tħares direttament fuq gżejjer f'nofs il-baħar. Blat ħiereġ minn nofs il-baħar bl-isem tal-Gżejjer ta' Ċiklopi. Il-leġenda tajt li dawn it-tlet gżejjer huma riżultat ta' ġebel mitfuwajn minn Odissejus lil Ċiklopi. Fil-ktieb Odissea. Dan il-blat lokalment magħruf bħala l-Faraljoni ta' Trezza jew il-Munzelli ta' Trezza. Skont il-leġenda din kienet l-art fejn kien jgħix Ċiklopi, iben l-alla tal-baħar. Poseidon, wieħed mill-karattri prinċipali fir-romanz ta' Omeru, Odissea. Skont il-leġenda, Polifemu qatel ukoll raj żagħżugħ li kien jismu Aċi. Wara mewtu, in-nimfa Galatea li kienet il-maħbuba ta' dan ir-raj talbet lill-allat biex jibdlu l-ġisem tas-sieħeb tagħha fi xmara li bdiet tgħaddi fil-bajja fejn illum tista' ssib il-blat ta' Ċiklopi. Grazzi għal din il-leġenda, ħafna mill-irħula li jinsabu ħdejn il-kosta, Aċi Castello, Aċitrezza, Aċi Reale, kollha semmew għall-unur ta' dan l-eroj.
Għaxi Trezza armazzow bi ħwienet, ristoranti u appartamenti li kollha jieħdu ħafna ħajja fis-sajf. Kollha kemm huma iħarsu lejn il-baħar, igawdu veduti sbieħ tal-port, dajjes tas-sajt u dan il-ġebel hekk popolari f'nofs il-baħar. Ma jistax jonqos li Għaxi Trezza għandha reputazzjoni u fama tajba ħafna fejn jidħol il-ħut. Fil-fatt, fl-aħħar ta' Lulju il-villaġġ kollu jingħaqad biex jittella festival tal-ħut. Iġveri simaw minni dan is-sajf pjanaw vakanza f'dawn l-akwati u kunu ċerti li tagħmlu waqfa hawnhekk Għaxi Trezza. Bajjiet bir-ramel m'hawnx, però hawn numru ta' beach bars li joffru numru ta' servizzi sabiex jaċċertaw ruhom li inti jkollok ġurnata baħar komda. Knockabout Sicilia jispiċċa hawnhekk. Qabel ma nħallikom infakkarkom fil-kompetizzjoni li għandna d-dejja flimkien ma' Flexis Fortify li nixtiequ narawkom tiċċaqalqu tagħmlu l-attività fiżika batuli ritratt tagħkom waqt li qed tagħmlu l-isport jew dik il-mixja ta' kuljum permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna tiegħi ta' Facebook owenbonnici.tv. U dak ir-ritratt grazzi għal Flexis Fortify jista' jrebbaħkom il-kura tal-ġogi tagħkom. Qed nistenna ir-ritratti tagħkom. Jien ngħidilkom arrivederci u niltaqgħu għal Knockabout Sicilia li jmiss, ovvjament misqallija. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Esprit. Koliosh Authentic Greek Yogurt. OK Home. Bring life to your home. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Orienta. Good Earth, where natural foods is our passion. Beach Point. Life flows on.